Il-banda Vilena tal-Florjana tfakkar il-150 sena mit-twaqqif tagħha. Għall-ewwel darba fl-istorja tagħha il-banda settella kunċert strumentali fit-Teatru Manuel li kien inbena u kkummissjonat mill-Gran Mastru Antonio Manuel de Vilena fl-1731. Dan l-istess Gran Mastru li għalih hija msemmija din is-soċjetà fil-armonika. Is-segretarju tal-banda Vilena Jake Muscat qal li l-banda taħt it-tmexxija tas-surmast direttur George De Bono seddoq siltiet mużikali li jinsabu biss fl-arkivju tagħha. F'dan il-programm aħna se nkunu qegħdin nofru lil pubbliku varjetà ta' mużika, kemm klassika kemm kontemporanja, kif ukoll dik illi tinsab biss fl-arkivju ta' soċjetà fil-armonika tagħna li din is-sena qiegħda tagħlaq 150 sena. Fil-kunċert li se jsir għada fil-għaxija se jieħdu semm ukoll l-Amadeus Chamber Choir u tenur Brian Chefai.